Kienet għodwa traġika wara li f'inċident sfortunat raġel ta' 60 sena mill-Belt Valletta tilef ħajtu wara li ntlaqat minn balla tarma tan-nar. Dawqat li kien qed jipprattika d-delizzju tiegħu tal-isparar ġewwa l-Victoria Shooting Range limiti tal-ħandaq f'ħal Qormi. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 11 tas-Sibt filgħodu fejn fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei, iżda sfortunatament aktar tard ġie ċertifikat mejjed. Mistħarriġ preliminari jidher li r-raġel żviluppatlu xi ħsara fl-arma tan-nar tiegħu stess, bil-konsegwenza li ntlaqat minn balla ta' 9 mm fir-range li tintuża ta' spiss mid-dilettanti ta' dan l-isports. Nies li tkellimna magħhom fuq il-post qalulna li l-balla ta' 9 mm ġeneralment tintuża fuq il-pistoli. Sa dan it-tant ftit wara li ħarġet l-aħbar tal-mewt tar-raġel sar magħruf li l-vittma huwa Ronald Bruno, raġel magħruf ħafna fil-Belt. Persuni li jafu lil Bruno mal-ewwel bdew isellmu l-memorja tiegħu fuq il-midja soċjali fejn iddiskrivewh bħala ġentlum u li kien jagħmel minn kollox sabiex jgħin lil Batut. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Fil-fatt għadu mhux magħruf jekk hux se jsiru l-attivitajiet li kien hemm ppjanati li jittellgħu f'din ir-range fil-jiem li ġejjin.